Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu rwol kostituzzjonali li jżomm il-Gvern tal-ġurnata accountable. Id-dritt tal-libertà tal-espressjoni jinkludi dritt tal-informazzjoni. Meta dan id-dritt ma jingħatax, l-Avukat Ġenerali ta' pajjiżna qiegħed hu stess jikser il-Kostituzzjoni Maltija meta qed jikser id-drittijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni billi jaqdi dmirietu. Din mi xejn li f'teddida għad-demokrazija. Sostna dan Adrian Delija, kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista fl-intervista tal-ħadd fuq Net FM u kien qed jirreferi għall-iżbilanċ politiku li nħoloq meta l-Avukati Ġenerali rrifjuta milli jgħaddi r-rapport sħiħ tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. Qed nitkellmu fuq li l-Avukat Ġenerali ta' pajjiżna, illi huwa l-konsulent ewlieni tal-Gvern, illi qed hemm biex jipproteġi l-ċittadin f'dawk li huma wkoll il-parametri tal-liġi, qiegħed hu stess jikser il-Kostituzzjoni Maltija biex iledi id-drittijiet fundamentali tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-qadi ta' dmiru. Hawnhekk qed nitkellmu fuq teddida għad-demokrazija. Mistoqsi dwar iktar minn €250 miljun fuq estensjoni ta' San Vincenz de Paul li ngħatat b'direct order, Adrian Delija qal li l-Gvern qed jitħaq bin-nies. Fakkar kif il-Ministru tal-Finanzi qal li ma jafx dan id-direct order, bis-Segretarju Parlamentari responsabbli għall-Anzjani ftit jiem qabel jgħid li ma kienx direct order u l-Gazzetta tal-Gvern toħroġ li fil-fatt ingħata direct order. Il-Gvern qed jitħaq bin-nies, il-Gvern qed jitħaq bina, il-Gvern qed jikdeb. Jew wieħed jew ieħor. Il-Gvern qed jikdeb. Il-Gvern mhuwiex qed jamministra tajjeb il-fondi f'pajjiżna floti ta' tenders. Adrian Delija qal li proġetti oħrajn bħal ħab ta' saħħa fraħa ġdid u mifni bit-taħwit kif ikkonfermat ukoll mill-Qorti tal-Appell. Dwar l-Aġenzija tat-Toroq, Adrian Delija qal li jidher ċar li din l-Aġenzija twaqfet biex taqbes għal kollox il-Kunsilli Lokali u d-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod ċentrali. Adrian Delija qal li dan kollu juri li l-Gvern b'mod sistematiku qed jara kif idur mas-sistema ta' xiri pubbliku. Il-Gvern is-sistema kollha qed jara kif jagħmel biex idur magħha, biex jawwiġha, biex jara kif xi minn daqqiet jagħmel deals moħbijin, xi minn daqqiet ikun hemm it-taħwit fil-kontratti, xi minn daqqiet ikun hemm estensjonijiet illi jinbidlu l-fatti speċi tal-kuntratt. U dan qed isir b'mod sistematiku. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li diversi esponenti tal-Gvern qed jonqsu milli jerfgħu ir-responsabilità politika u semma l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li mhux biss qal li ma jafx qed jiġri fuq direct order ta' €250 miljun meta hu responsabbli mix-xiri pubbliku iżda spiċċa jattakka rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar noqqasijiet serji li qed jipperikolaw ir-reputazzjoni ta' Malta. L-istess fil-qasam tal-Ġustizzja fejn l-Avukat Ġenerali stess qed jikser il-Kostituzzjoni u l-Ministru responsabbli ma jerfax ir-responsabilità. Adrian Delija qal li l-istess Prim Ministru bil-kejl li juża miegħu innifsu, Joseph Muscat għandu jitlob li tintrefa' r-responsabilità mill-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff ta' Muscat Keith Schembri. Pubblikament nistiednu illi l-kejl illi juża miegħu innifsu biex feraħ meta l-inkjesta sabet illi hu m'għandux dik it-tip ta' struttura barra pajjiżna, ma qaltilniex ta' min kienet dik l-istruttura, bl-istess kejl, bl-istess riga tiegħu stess, mhux tal-qorti, mhux tal-Oppożizzjoni, bir-riga tiegħu stess għandu b'mod immedjat jitlob li tintrefa' r-responsabilità minn dawn iż-żewġ persuni u jekk le jerfa' r-responsabilità huwa stess. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm li jekk dawn jibqgħu ma jirriżenjawx għandu jkun il-Prim Ministru stess li jerfa' ir-responsabilità politika.